Ftehim bejn il-Ministeru għall-Ambjent u l-Ministeru għall-Edukazzjoni se jwassal għal aktar tħaddir fl-ambjent tal-iskejjel madwar pajjiżna. L-ewwel proġetti ta' tħaddir urban se jsiru fl-Iskola Sekondarja tal-Imrieħel li apparti mill-Kulleġġ Marija Teresa u l-iskejjel primarji ta' Marsaxlok u Żejtun li jagħmlu parti mill-Kulleġġ San Tumas More. Fil-Jum Internazzjonali tat-Tfal fl-Iskola Sekondarja tal-Imrieħel, il-Ministru Aron Farrugia spjega li x-xogħol li se jsir f'dawn it-tliet skejjel huwa parti minn proġett pilota u l-ħsibu li l-qudiem jinfirex fi skejjel oħra madwar pajjiżna. Huwa mod ta' kif qed inħaddru s-soft areas ta' dawn l-iskejjel u l-madwar parti minn pjan tagħna fit-tul li nħaddru iż-żoni urbani, iż-żoni ta' fejn ngħixu, ta' fejn naħdmu u wkoll ta' fejn it-tfal tagħna jgħixu l-ħajja tagħhom ta' kuljum. Il-Ministru Ġustin Karwana qalet kif f'dan il-proġett l-istudenti se jkollhom ambjent aħjar fl-iskejjel li jattendu ta' kuljum. Ftehim importanti li lħaqna bejn il-Fundazzjoni għall-Iskejjel ta' Għada u Ambjent Malta biex inniedu proġett pilota fit-tliet skejjel biex ikonna iktar prattiċi tajbin fejn jidħol l-ambjent, sostenibilità u tibdil fil-klima.